tfaddil ta' biljun u 400 miljun euro wa possibbli fis-settur tal-ospitalità madwar l-Ewropa. Dan ħareġ mir-rapporti preżentat il-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent Carmenu Vella mill-Multa Business Bureau, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u Ristoranti u l-Kamra Maltija tal-Kummerċ. Ir-rapport sar bħala parti minn proġett dwar il-ħarsien tal-ilma bejn Malta, il-Belġu, ir-Repubblika Ċeka, l-Ungerija, l-Irlanda u l-Slovenja. Ir-rapport jirrakkomanda li l-ammont ta' ilma moħli jitnaqqas billi tkun regolata l-pressa fix-showers u s-sinkijiet. Jirrakkomanda wkoll li l-ilma li joħroġ minn showers u sinkijiet ikun trattat. L-ilma trattat imbagħad jintuża l-affarijiet oħra pereżempju il-flushing tat-toilet. Sar sħarriġ fuq 247 lukanda madwar is-sitt pajjiżi li pparteċipaw. Ir-rapport jinnota li 45% tal-lukandi diġà jirregolaw il-pressa tal-ilma, iżda 1% biss tal-lukandi jitrattaw l-ilma li jkun diġà jintuża. Il-kap eżekuttiv tal-Multa Business Bureau Joe Tandy spjega li jekk dawn il-lukandi jużaw din is-sistema tkun qed inħolo industrija ġdida. Mhux talli ħajkun hemm savings fuq l-ilma, riduzzjoni fuq CO2 emissions u anka dependence inqas fuq l-enerġija, imma hemm potenzjal qawwi li titkabbar l-ekonomija fl-Ewropa. L-inġinier Joseph Restols qal li tnaqqis fl-ispejjeż operattivi għall-lukandi jisar raf aktar profitti u kompetittività fuq livell globali. Fakkar li din l-industrija hija waħda mill-aktar li jimpjegaw nies u li jdawru r-rota ekonomika. David Xwiereb mill-Kamra tal-Kummerċ qal li l-proċessi favur inqas ħela jirrikjedu riċerka u l-iżviluppar ta' industrija oħra minnha nfisha. Dan isarraf ħolqien ta' Green Jobs. Il-Multa Business Bureau flimkien mal-imsieħba internazzjonali tagħha se tkun qed taħdem favur pożizzjoni komuni dwar ir-rekomandazzjonijiet tar-rapport.